Il-weekend it-tep il-kulħadd ninsabu ftit jien il-bott mill-karnival imma tintieġu daħal fl-ispirtu tal-karnival. U hawnhekk it-tim tiegħu ma' album tajba ħafna raw naqra l-magic tiegħi x'libsuli. Libsuli ta' Piggy. Mhux ħanaħferilhom tgħaddi. Ma jistax jonqos li law il-kostumi għaw l-esperta tal-pet fashion, ovvjament, korrent, kummana, di xogħol ukoll li biss li l-magic ta' Piggy. Biex ma jħassniex waħdi ta' ħofna għalek. Ma laqbadna minn kien l-espert, però korrent ħad ispjega għandna illum it-tim tiegħi kollu x'inhu libes. Dħalna fit-tema tal-karnival, però naħseb li hawnhekk kellna vot unanimu kulħadd qabel li sbaħ waħda hija Kira. Il-main attraction hija Kira li fil-fatt illum l-ewwel darba li libset xi ħaġa tal-ħwejjeġ. Ironikament kienet ħanlibsu għata naġa ħabba li jibidbu għax il-kuntrast ebbu li tikur. Issa naġa fil-fatt vera kulħadd impressjona ruħu. L-aħħar darba li ntqajna kienet vera mansa u mistħija u hekk u issa tola magħna tilab. U wicċa ferħan, qabel bjew jgħidulna dawk l-għajnej ta' dwejja, issa relax ara. Tħares sejja tola magħna, bilħu l-libsa ta' naġa u ġbin. U kollox all right. Kira rebħet imma minnhom kollha. Kira, issa pereżempju nef, Kira llum kienet l-ewwel darba li ħanlibsu u għedna ħa naraw x'se tagħmel. Miskina l-ewwel darba kellha tlaqat kostum tal-karnival bil-kappun u x'naf jien. Però ħabba li hija l-ewwel darba li ħadd ilbis, jiena fatt tajta kostum la meskin ħelu jixil ilha libsu ta' naġa għall-kuntrast, però għażiltilha kostum li huwa vera sempliċi biex jintlibes li kull mandu biċċa velkraw, biċċa velkraw biex ħabba li qatt ma libset ma nagħmlulix affarijiet illi ddejjaqa. Pereżempju Mose mbagħad ħabba li huwa professional li bes xi ħaġa bilkom ma libes ta' kornun di kob għalkemm Mose il-ħudz ma tantxu maħbib tiegħu fil-fatt Kira. Żammeta iktar minnu. Allura jiena għażiltlu kostum li għalkemm fih il-ħud imma xort iħroġ l-effett tiegħu anki jekk ma libislux għax il-korn jidher. U glemmer? Glemmer libsa ta' feri. Lady u glemmer ormai issa għalkemm aħna dejjem ngħidu isma' il-qtates libsuhom sempliċi black name u materjal tat-t-shirts. Ormai issa glemmer hija expert nistgħu nlibsuha li rridu għaliex kollox joqgħod. Użajtana. Il-pizellu, li besta pizellu. U il-ġejdu se kespi, xo ma nifsi? Caterpillar ġejdis. Ħaj ġurina la kespi, għal kespi nikol fjurina. Caterpillar ġejdis u kespien li besta li jun. Bixxira, u għafi li jun. U kol, għek naraw il-kostum ta' ġejdis u għabħalta bħalta Kira, ġi ġast biex tejfejkom, mela jekk inti ħafna drabi, naf li jkun hawn nies li qatt ma jkunu libsuhom il-klib tagħhom u mbagħad jintqgħu ma' xi kostumi tal-klib xi ħanutu dej get carried away u jixtrulhom. Żommu l-limitu, jekk qatt ma libsuhiex u ħadd libishom kostum, mur fuq xi ħaġa sempliċi, kif inhu pereżempju ta' Kira u ta' Jadis. Il-kostum tal-iljun li libes kespien huwa bl-idej jidħlu ktar isu ġakketta, allura speċi ta' għall-ewwel darba ma nażilx lilu. Xi ħaġa oħra li jiena dejjem nagħti parir, isma' il-probabilità hi li jekk inti daqshekk dilettanti li għażilt li l-kelb jew l-qattus jekk tlibsu tal-karnival, probabilità hi li sen oħra mhux se tkun titlibsu l-istess kostum, titbiddel. Mela prova għandhom fuq xlu żejda. U tu ipprova jsib xi ħaġa li tgħid isma' nista' nlibis illu għal ġewwa jien naf bħala piġama, pereżempju, jew inkella għaw dan l-eżempju dan huwa kostum ta' fajer. Ta' fajer minn. Insomma, xi nsejna l-xaħat, nsejna l-Sky. Sky li besta kelb. Sky ta' kelb. Dak huwa kostum apostal ta' għates u li besta kelb. Mela llum għandna kemm għandna klip, 1, 2, 3, 4, 5, 6, illum 6 ta' għandna Sky. Għax din Sky. Issa eżempju di huwa kostum ta' fajer minn, però da tista' matul is-sena ma użajx il-kappell u għandek raincoat. Allura inti tkun qed tagħmel xi ekonomija. Per eżempju din hija ta' Nanna Kola. Imenti tista' matul is-sena di. Xorta ħelwa tista' tiġi libsa. Normali, dan aħed ġibt eżempju żgħir kif bdejna ngħidu li huwa vera sempliċi qishek m'għandek xejn u dan huwa l-eżempju li bdejna ngħidu ta' Mose huwa daqsxejn iktar ikkomplikat. Bissaj, ta' zebra. Il-ġimgħa d-dieħla da huwa l-kostum li ġobni għall-Mose, il-ġimgħa d-dieħla Mose daħan libsu. Allura finalment ħana ġenek għalfejn libis li ta' figi il-magic.
مشكلة انت واقعة تنتقم على حد بطريق الساعة 6 شي حساب هيقول بقيت حساب للقيت ما جبت يا اخي شو عملت لك اللومو ما يشلق له البينكو ما احنا هيك كنت شايته وبالبروبليما تاعنا وفي اذن ده شيء اوفر ويت ما مش تعمل مش الكارنيفال جراتسي كورب هل ديما للكوستوم فيرا منزبيخ من اعطانا هالدول فيتشر ليه مسو كومبو ديم سجونا